Kif it-lewenet, ma nafx inti, imma ħafna nies u qed nikkonċetti l-aktar li ideja għumra fil-ħom, huwa dewmien. Dewmien biex nara riżultat, dewmien biex nidher aħjar u nħossni aħjar. U di esperjenza ħafna milli kun qed nistudja xi ħaġa għal xi eżami u għal xi test, illi l-aħwa kif qed intu nistudja biex forsi niġib ċertifikat. U għandi good news għalik illi fejn it-wannet se jsajjiż ta' dewmien ma jeżistix. Jekk inti trid illi tħossok tajjeb, wara ftit sigħat, wara ftit ġranet li inti tibda tagħmel l-exercise, mill-ewwel ħatibda tħossok aħjar. Aħjar kif? Aktar enerġija, aktar focus, aktar nifs, ħajkollok anke aktar pożittività, ħatorqod aħjar, ħatkun aħjar, u anke fejn jkun riżultati ta' measurements. Mela pereżempju hawnhekk nagħmlu New Better Life, by the way jiena Matteus Grasso. Namlu assessment najdublu ta' ċertu wkoll il-bajt fiex nagħmlu ħara u ma kif qed jinbidlu anke biżmien mela kull ġimagħtejn. Niċċekkjaw pereżempju kemm inbidlet iż-żaq, il-ħibs u anke il-koxxa fil-każ ta' tfajjiet jew in-nisa tajjeb. U fil-każ ta' reġiel niċċekkjaw iċ-ċess, iż-żaq u l-koxxa. Biex jekk dawn niżlin tajjeb għax it-targiet tagħna jkun illi ngħidu li hemm li ħadd ieħor li jgħix Malta biex jitlef ix-xaħa u biex jittonja. Jekk dawk niżlin speċjalment niż-żaq u travel areas fejn ikun hemm ix-xaħa, awtomatikament dak tistrilli tisejjer jew sejra fit-triq id-dajma. Għal daqstant min kejja li hemm xi mirakli kien nistgħu nagħtihom fuq xi 9 siegħat b'mod naturali u b'mod pożittiv ħafna. Aħna jekk kull ġimgħatejn qed naraw dawk fiċċis niżlin, il-ħwejjeġ tiegħek, id-dehra tiegħek, kif taraq fil-mera, anke ħadd ieħor ħajra k'aħjar, kollha ħajkunu aħjar mingħand ma toqgħod tistenna t-tul ta' żmien. Laqsa mejna l-istudju l-ewwel ir-risku jkun illi pereżempju jekk qed tistudja imma ma jkollokx xogħol l-istudjant għax ma tgħaddix. Pereżempju, l-eżerċizzjum tagħmel xahar, tliet xhur, sitt xhur, tmien xhur, dejjem ma jagħtik il-frott għal dak ix-xhur illi inti għamilt. Għal daqstant, ovvjament, jekk ma tagħmel xhur, jekk taħdem ir-riżultati, però anke jekk tagħmel xahar wieħed biss tgħid dejjem xahar, diġà ħatibda tara tħoss u tesperjenza differenza. Ma nafx aħdix miegħi. L-importanti mela li tagħmel xi ħaġa llum. Għajt jien x'u nista' nagħmel illum biex nibda nħossni nidher u naġix xi aħjar. Jekk minn ħadd għandna nista' ngħidlek, aħna hemmhekk qegħdin ilna x-xahar ġolju complex u ajjuri complex nispeċjalizzaw li ngħidu n-nies li jgħixu Malta biex jdefu x-xaħar u jitomja. Ta' diversi etajiet, l-average age bażikament hija over 45 years. Fi kien qed tara dan il-video u taħseb li hawnhekk kien hawn żgħar biss insiha għax l-average age hija 45 kif qed ngħidu u m'intix ma tara ballerin nieħu model nieħu modi mindest, ma tara nisfalna li għandna x-xogħol, għandna l-familja u rridu nużaw l-eżerċizzju biex jiena fl-aspetti kollha li semmejt f'dan il-video. Jekk hemm bżonn għajnuna, jekk taħseb nistgħu ngħidu minha ħażana, tista' tikkuntattjana fuq 99003909 99003909 jew tibgħatilna Facebook message. Nittaqgħu għadux.